Il-Prim Ministru Robert Abela bat messaġġ ċar kif mhuwiex aċċettabbli li anke quddiem xogħol tajjeb mill-Pulizija ikollok sentenzi tal-qrati li mhumiex ħorox biżżejjed quddiem il-gravità tal-każijiet. Il-Prim Ministru tat tweġibiet ċari għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti mingħajr ma kummenta fuq każijiet speċifiċi anke fosthom inċident fil-Belt Valletta li seħħ mingħajr provokazzjoni. Il-Prim Ministru spjega li fil-waqt li l-preżenza l-Pulizija tkompli tiżdied, il-qrati għandhom parametri fix-xorta ta' pieni li jagħtu. Il-messaġġ lill qrati tiegħi huwa araw sew is-sentencing policy, araw jekk is-sentenzi humiex qed jirriflettu aġir illi qed isir fis-soċjetà tagħna. U jekk hemm bżonn li dawk is-sentenzi jiġu rikalibrati biex kemm jista' jkun jinbagħat messaġġ ta' żamma ta' buon ordni fis-soċjetà, il-qrati tagħna għandhom iħarsu sew lejn dak il-kunċett, jaraw ukoll jekk wasalx il-mument li flotti tal-pieni inti għandek skala fil-pieni, għandek parametri minn l-inqas sal-iżjed. Jekk għandniex inħarsu lejn sentenzi li jibgħatu iktar messaġġ li ċertu żies fis-soċjetà tagħna mhux aċċettabbli. Il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq allokazzjoni akbar ta' riżorsi li ta' il-Gvern lill-qrati u spjega kif din tista' tintuża għall-amministrazzjoni aħjar tal-ġustizzja u wastaqsa jekk hux aċċettabbli li fir-realtajiet tal-lum il-qorti tkun vojta mis-sija ta' nofsinhar il-quddiem. Dan qalu f'kuntest tal-bżonn ta' aktar awli filwaqt li fehem li l-ġudikanti għandhom xogħol ieħor fosthom li jiktbu sentenzi. Il-Prim Ministru irrefera għal mowt ta' Pelinkaja fil-Gżira u reġa' irringrazzja lill korp tal-Pulizija għall-azzjonijiet immedjati tagħhom filwaqt li ma tkellimx dwar il-każ innifsu biex ma jippreġudikax il-proċeduri li għaddejjin qal li min mhuwiex kapaċi jgħix b'mod diċenti fis-soċjetà u jfixkel is-sens ta' sigurtà hemmhekk il-qrati jridu jibagħtu messaġġ ċar. Fuq mistoqsijiet oħra brabta mal-emenda fil-kodiċi kriminali biex jiġu protetti saħħet u ħajjet il-mara f'każ ta' komplikazzjonijiet mediċi waqt itqala u tingħata ċ-ċertezza legali kemm lill-istess mara kif ukoll il-professjonist. Il-Prim Ministru kien ċar daqs il-kristall u saħaq li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet biex jiġi indirizzat ħassib ġenwin kontra abbuż potenzjali mill-intenzjoni ġenwina tal-Gvern kontenuta fl-emenda. Qegħdin niddiskutu ma' dak il-persuni biex fl-emenda l-emenda li issa se nkunu qegħdin inresqu quddiem il-Kumitat Parlamentari nilqgħu għal dak il-potenzjal tal-abbuż. Il-tieni konsern li tresqet kienet jiġri meta għandek tqala li hija vijabbli u dik se nkunu wkoll qegħdin ninkorporaw dik il-konsern ġewwa l-emenda li se nresqu għall-emenda biex nagħmluha ċara daqs il-kristall li meta inti għandek tqala li hija vijabbli allura l-ispeċjalisti tagħna jridu jweldu. Il-Prim Ministru qal li l-proċess ta' diskussjoni mhuwiex xi proċess ta' ġirja kontra l-ħin imma it-tħassib ġenwin irid jiġi indirizzat fl-emenda. Madankollu il-prinċipju tal-ħarsien tal-mara f'każ ta' periklu gravi għal saħħitha u f'każ ta' riskju għal ħajjitha minħabba komplikazzjonijiet waqt itqala jibqa' wieħed importanti. Dr. Abela afferma mill-ġdid li d-dispożizzjonijiet fil-liġi Maltija li jagħmlu l-abort illegali kienu u se jibqgħu hemmhekk. Il-Prim Ministru irrimarka li huwa għajb għal kap tal-Oppożizzjoni li qed jittrivjalizza il-kwistjoni tal-ħarsien tal-mara biex isalva postu.